Ħażabbar u l-mellieħa minkejja d-distanza bejnietom dan it-tmiem il-ġimgħa se jkollhom xi ħaġa komuni, festival fil-lokalità tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-ġnien ta' Hastings, is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo innota n-numru ta' attivitajiet li jsiru fil-lokalitajiet, b'mod partikolari f'dawk magħrufa bħala shoulder months, jiġifieri xhur meta t-turiżmu ma jkunx fl-eqqel tiegħu. Attivitajiet li jkabbru s-sens komunitarju u jdawru r-rota ekonomika li qed isiru parti mill-kalendarju nazzjonali u jżidu t-turiżmu. F'Ħażabbar is-Sibt mis-7 ta' filgħaxija se tittella t-tieni edizzjoni ta' The Malta International Food Festival. Festival li fih naraw 10 kċejjen ta' pajjiżi differenti, mill-ħobża Maltija għaż-żrinġijiet, il-ġelat Malti, tat-tut u ħafna ikel ieħor. Barra minn hekk se jkun hemm divertiment tal-familja kollha. Dan hekk kif se jkun hemm kunċert live b'Risq Puttinu Kers fejn fost l-oħrajn se jkantaw Gaja Kawki u Federica Falzon, kif ukoll se jkun hemm rokna tfal. Din hija festa tal-familja kollha, festa tal-ikel għall-kbar kif ukoll għaż-żgħar, mhux biss ikel, iżda wkoll se jkun hemm divertiment għall-familja kollha. In-naħa l-oħra ta' Malta fil-Mellieħa bejn il-ġimgħa u l-Ħadd se jittella l-ewwel edizzjoni ta' The Mellieħa International Music Festival. F'dan il-festival se naraw għażla ta' banet, bands, korijiet u oħrajn fejn l-għażla u l-kwalità tal-mużika se tkun mill-aqwa. Barra minn hekk se jkun hemm stands tal-ikel li l-qrieħ minnhom se jmur għall-Assoċjazzjoni Volontira Lourdes li jmorru Lourdes u jgħinu lil nies inqas ix-xurtjati. Barra l-mużika, tul dan il-festival ta' 3 ijiem se jkun hemm ukoll żona tal-logħba tfal. Dak li jkun għandu jiġi ma għandux jitlifa din l-attività għal fatt li l-livell ħajkun hemm wieħed ta' min jistennih.